Raġel residenti ħal-Balzanġi arrestat wara li rreżista lill-pulizija u mbutta lil diversi uffiċjali fost tedditu tajjir. Meta ħaddiema minn diversi dipartimenti wettqu azzjoni ta' infurzar fuq sit li kien qed jokkupa għat-trobbija tal-annimali. Filip Borġ kien ilu għall-aħħar snin juża fabbrika abbandonata li kienet tintuża l-manifattura tal-Amara f'post barra miż-żona tal-iżvilupp li tinsab fl-imrieħel faċċata tal-Ambaxxata Libjana. Fil-post l-uffiċjali sabu 20 ta' tjur ta' speċi differenti, fosthom madwar 300 tiġiġa, srieda, ħamim, 33 pappagall u tjur eżotiku ieħor, dan minn barra fniek u qattus. L-annimali kollha ġew iċċekkjati minn veterinarji li kienu fil-post għal kundizzjoni tagħhom qabel ittieħdu lejn l-ammiri. Instamp li kienu qed jinżammu f'numru ta' gaġeġ uħud minnhom żgħar iżda fuq kollox fih mieġ kbir. Tantu hekk li fil-post intalab ukoll is-servizz ta' ambulanza tal-annimali. Tkellimna ma' Charles Gafal, persuna li kien inkarigat mill-ħidma marbuta mal-ordni ta' nfurzar. Min informazzjoni li ġbarna irrealizzajna li kienu diversi tipi ta' annimali li skont l-animal welfare jirriżulta li mhux qegħdin fi stat sodisfaċenti. U għal-daqstant aħna bħala Planning Authority ġibnu mbord il-Veterinary Services, Animal Welfare, Animalta minħabba servizzi tad-dawl, Pulizija minħabba tal-RIU, ERA minħabba ta' CITES biex naraw li l-annimali huma għandhom id-dokumentazzjoni kollha skont kif tirrikjedi il-polisi tagħhom. Fil-post intalbet ukoll għajnuna ta' kontratturi li bil-makkinarju tagħhom bdew ineħħu diversi ħitan matul il-passaġġ għal pleli illi jagħti lejn l-istruttura tal-fabbrika. Il-post fi żmien kien inbena legalment fis-snin 80 biex jintuża bħala fabbrika tal-Amara. Iżda fis-sena 1987 din il-fabbrika kellha titwaqqa b'ordni tal-qorti. It-twaqqih tal-fabbrika mhux tal-li ma sarx, anzi matul is-snin saru wkoll estensjonijiet oħra legali. L-estensjonijiet illegali fil-fatt kienu tneħħew is-sena li għaddiet b'infurzar, waqt li s-sit kien ġie infurmat li l-post huwa mibni illegalment, iżda f'dan iż-żmien ma tieħdu l-ebda passi minnu biex jirregolarizza l-pożizzjoni tiegħu. L-azzjoni ta' nfurzar tal-lum l-istrutturi kollha fis-sit se jitneħħew biex mill-ġdid iż-żona tirritorna bħala waħda agrikola. Bdejna l-proċess biex niżgumbraw l-annimali, ovvjament, ħalli sussekwentament ikun nistgħu waqgħu l-binja u narġgħu nagħmlu reinstated għal art agrikola kif kienet u kif jixirqela wara kollox. Ir-raġel arrestat mhuwiex wiċċ ġdid għad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali. Fl-2012 l-uffiċjali tal-istess dipartiment kienu ntalbu jieħdu azzjoni fir-residenza privata tiegħu. Dan wara l-instab li kien qed iżomm madwar 49 kelb u numru ta' annimali eżotiċi oħra f'kundizzjonijiet ħżiena. Dakinhar ukoll Borġ kien irreżista verbalment għalkemm finalment ta' aċċess lill-uffiċjali. Fil-proċeduri fil-qorti, Borġ kien iddeskriva lill-annimali bħala uliedu u qal li kellu post ieħor fejn seta' jżommhom b'referenza għall-istess fabbrika li kienet jokkupa.